Ġiet ippreżentata l-lista ta' miżura se jkunu inklużi l-Viżjoni Malta 2050 ġala darba tkun iffinalizzata u mnedija fi żmien li ġej. Dawn ġew ippreżentati waqt l-ewwel laqgħa din is-sena tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Hawn l-imsieħba soċjali kellhom kliem ta' tifħir għal mod professjonali li bih tmexxa dan il-proċess u sostnew l-inizjattiva ta' dan it-tip tant bżonjuża u mistennija tkun l-ewwel waħda tat-tip tagħha f'pajjiżna. Esprimew ukoll sens ta' apprezzament għal konsultazzjoni estensiva li saret fl-aħħar xhur waqt li faħru lill-Gvern għal daqstant trasparenza fi proċess ta' importanza nazzjonali. Il-kap tas-segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-Kurunell Malk Marlija, spjega kif matul il-proċess kollu il-Gvern baqa' f'kuntatt mal-imsieħba soċjali bis-seta' jiġi ippreżentat qafas avvanzat ħafna ta' din il-viżjoni għal futur tal-pajjiż. Il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija, Silvio Xkembri, spjega f'dan il-proċess wassal biex il-korpi kollha qablu fuq dokument wieħed dwar fejn għandu ikun pajjiżna. Is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, responsabbli mill-Viżjoni Malta 2050, Ronald Mizzi, spjega li bil-konsultazzjoni li saret kompla jissaħħaħ dan id-dokument u ddaħlu miżuri ġodda. Intqal l-indikaturi se jkollhom mira għall-ewwel 10 snin sal-2035 li rridu jwasslu l-pajjiżna sal-2050. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul fakka l-imsieħba soċjali kienu parteċipi f'dan il-proċess mill-bidu u issa qed jaraw il-frott tax-xogħol tagħhom.